In-negozjati brabta mal-beħ tal-bank HSBC qed ikompli jaffaċċja diffikultajiet dan hekk kif il-kumpanija Arestu neħħiet l-offerta tagħha, kumpanija li kienet minn ta' quddiem biex takkwista dan il-bank. Dan ġie żvelat fil-ġurnal tat-Times of Malta hekk kif għadhom għaddejjin in-negozjati bilgħal li jinbih il-bank HSBC bin-negozjati issa ilhom għaddejjin għal tul ta' żmien. Il-kumpanija Arestu għamlet offerta għal dan il-bank f'April li għadda fil-waqt li saħqet li se terġa' tagħti ħajja lil Midmed Bank b'dan l-akkwist. Ingħad li Arestu ingħaqdet ma' bank ieħor sabiex tiffinanzja l-offerta fejn l-ammont kien aktar minn dak li qed titlob l-HSBC li jfisser l-offerta qabżet il-200 miljun euro. Infatti b'din is-somma l-HSBC Continental Europe xtara lura il-fera tal-HSBC f'Londra f'Novembru tal-2022. Hekk kif komplew għaddejjin in-negozjati l-HSBC żiedet b'mod sinifikanti l-offerta b'riżultat li l-kumpanija Arestu waqfet in-negozjati. Jidher li preżentament hemm żewġ kumpaniji oħra li huma interessati fl-akkwist tal-HSBC f'pajjiżna, iżda jidher li dawn il-kumpaniji qed jaffaċċjaw numru ta' diffikultajiet bl-offerti tagħhom ikunu ferm inqas minn 200 miljun euro. Jidher li kaġun ta' dawn l-offerti baxxi għam tħassib kbir fuq is-saħħa finanzjarja ta' dawn iż-żewġ kumpaniji, dan fil-waqt li waħda mill-kumpaniji għandha problemi sinifikanti fir-reputazzjoni tagħha. Għaldaqstant il-Bank Ungeriż OTP u APS Bank ukoll kienu wrew interess li jakkwistaw l-HSBC bl-APS Bank kien għamel offerta formali iżda spiċċaw waqfu in-negozjati. Huwa mifhum li dawn iż-żewġ banek ma komplewx bin-negozjati għaliex l-awtoritajiet kienu wrew tħassib kbir. Intant dan kollu jfisser li negozjati brabta mal-beħ tal-HSBC f'pajjiżna se jkompli esperjenza dewmin kbir u għadu mhuwiex ċar x'impatt ħajkollu dan id-dewmin fuq l-ekonomija ta' pajjiżna.